Il-mod ta' kif wieħed jieħu ritratt kapaċi jwaqqaf lil xi ħadd u jġelu jirrifletti, kapaċi jwassal messaġġ simboliku u mill-aktar b'saħħtu. U fid-dinja tal-fotografija wieħed jista' jadotta stili varji, wieħed minnhom ikun dak ta' street photography fejn jinġibdu ritratti ta' nies li jkunu għaddejjin fil-ħajja ta' kuljum, stili jiddependi ħafna mit-temp u min-nies li tinserta barra. F'kummenti l-preżentatriċi ta' dan l-istazzjon Lea Hogg, il-fotografu Joe Francalanza qal li daħal fid-dinja tal-fotografija meta kellu 16-il sena u kien bis-saħħa tal-kollega tiegħu Martin Agius li adotta l-istil tal-street photography. Abba raġunijiet ġifieri ta' ħin biex xogħol u hekk. Sfortunatament kelli nieqaf għal ftit żmien. Meta dħalt naħdem day in day out, erġajt sibt il-ħin. U għandi ħabib tiegħi Martin Agius dejjem kont ngħidlu kemm nixtieq nerġa' nibda. U jiġbed still street photography. U beda jħarġni fuq l-street photography, beda joġobni, bdejt insaqsi ħafna domandi fuq u bdejt noħroġ miegħu, bdejna morru niġbdu fl-imkien, jikkoreġini kultant ukoll. U bad dal-istil. Huwa qal li f'din il-wirja bl-isem Ħiliet il-Fgurin qed jisebixxi 15 il-ritratt monokrom, jiġifieri ritratti bojot u suwed li ħadhom waqt il-ħin liberu tiegħu bir-ritratti juru persuni f'lokalitajiet varji għaddejjin bħajjithom bil-kompożizzjoni tant issaħrek li żgur tkun impossibbli tibqa' għaddej minn qudiemhom. L-street photography l-istil tiegħi iktar naraħ imur monokrom, iktar niġbetek għax nuża ħafna lob bid-dawl. Għallu għanna raħektar imur, tifhem, il-ritratt meta tara li il-kulur mhux qed jgħinu, jiena naqilbu black and white dejjem. Wieħed jista' jżur din il-wirja sad-9 ta' Marzu li ġej fil-Kunsill Lokali tal-Fgura.